Fit-8 tal-lejla se jitresqu l-qorti tliet irġiel Rumeni brabta mal-qtil ta' konnazzjonali tagħhom delitti li seħħ nhar it-tnejn f'Paċivil fid-dawl tax-xemx. Ir-raġel li nqatel Josef Rivas huwa suspettat li kien membru ta' grupp rumen ta' kriminalità organizzata u mhux esklus li l-qtil tiegħu huwa relatat ma' din l-attività kriminali. Fil-fatt waqt li filgħodu tliet Rumeni baqgħu jiġu interrogati fid-depot jidher li l-Pulizija Maltija kienet f'kuntatt mal-awtoritajiet fir-Renju Unit u r-Rumanija biex jiksbu aktar informazzjoni dwar il-vittma li kellu 44 sena u l-konnessjonijiet tiegħu mal-kriminalità. Rivas li għandu ċittadinanza kemm Rumena kif ukoll dik Ingliża inqatel b'daqqiet ta' mus fi triq Ross f'Paċivil. Il-vittma kien xellef difru mal-ġustizzja diversi drabi u huwa mifhum li kien involut f'żewġ omiċidi. Għal xi snin kien infittex mill-Interpol u nħareġ mandat ta' arrest Ewropew minħabba omiċidju fir-Renju Unit. Apparti minn hekk, Rivas kien suspettat ukoll li kien involut ma' 4 irġiel oħra li ppjanaw biex jaħtfu lil Victoria Beckham, il-mara tal-ex-plejer internazzjonali Ingliż David Beckham. Fir-Rumanija huwa kien skonta sentenza ta' ħabs wara li ġie fl-idejn ma' kollega tiegħu qatlu fil-waqt li aktar riċenti kien involut f'serqa illi matula il-vittmi sfaw it-torturati. Intant, ir-Rumeni li se jitresqu l-qorti llum akkużati bil-qtil ta' Rivas għandhom 31, 32 u 35 sena u ma ġew arrestati wara li kienu identifikati mill-investigaturi permezz ta' filmati minn kameras ta' CCTV. Il-Maġistrat Charmaine Gallia qed tmexxi inkjesta dwar dan id-delitt. L-avukati Arthur Azzopardi u Charmaine Xerit se jidhru għall-akkużati.